l-ura fil-program Attwali grazzi wkoll li bqajtu magħna. Grazzi wkoll Manuel Dingli u l-Kert Galia li qed jistuna fil-program tal-lum. U issa naqdu magħna Tony Farrugia u xek. Kif ukoll Mr. Kif ukoll Paul Grima, Mr. Cool. Tony, magħruf ukoll bħala The Strongman. Ġil rajna wkoll xi nistgħu ngħidu wirjiet tas-saħħa, anke għandna xi ritratti wkoll. L-onet proset, kemm lilek kif ukoll lil-Paul. Tony, inti propjament Ingliż u xek? Le, ċabbejt Ingilterra, imma familja Malti mill-Belt. Mill-Belt, però inti ġejt Malta meta kellek 15-il sena. 15-il sena. Mela, kif l-onet, kif tħajjar tidħol f'daw il-kompetizzjoni ta' saħħa? L-ewwel għax in-nannu kien jagħmel affarijiet hekk, kien jefgħal ġebel, karozzi. U affarijiet hekk u kont bitħajja nibda palu. Alright, qed naraw wkoll x'il-tratti tiegħek. Kif bil-kapaċità li tolli karozza ġifieri? Tliet snin ilu. Għamilna xew għal awpitfaw, kara tal-awpitfaw. Alright. U libt karozza ta' xi 800 kilo. Alright. Però inti ovvjament nassumi titrenja kuljum, ġifieri, biex ma titrenjax. Ma tantx, le. Ċfint ma tmurx per eżempju l-ġim? Le, għatba mod ġim. Allo dis-saxħa minn fejn ġibta dis-saxħa? Minn nannu. Interessanti. U bagħad għandna qed naraw xi tratti oħra ta' Fridge Freezer dak naħseb. Fridge Freezer, eżatt. Ta' Tony. Xi ħaġa nammira kemm f'Tony The Strongman kif ukoll Paul, Mr. Cool, li dan li jagħmlu ħafna drabi għal anijiet ta' karità, għal anijiet filantropiċi. Hawnhekk qed naraw pereżempju anke tolli saħan sitra. Bniedem, ġifieri dan qed nassum jiżen żgur 80 kilo, 70 kilo ir-raġel jiena. 75-80. Għandek kellu ftit issa ma' Paul Grima, Mr. Cool. Paul, inti nistgħu ngħidu ilek għal dawn l-aħħar 20 sena wkoll tikkontribwixxi bil-turi anke bli twassal wirjiet ta' saħħa għal anijiet filantropiċi. Minn fejn bdiet din in-namra? Jiena jgħidli li ttrejnja minn meta kelli 16-il sena. Dejjem nagħmel il-weights tal-konkos u noqgħod nikkommedja u fisqaq u kulħadd dejjem naqgħod tifhimni. U bqajt għaddej bit-training imma hekk kont li bdejt it-training minn 16-il sena, ix-shows bdejthom ta' meta kelli 44. Li bdejt niġbed bis-snin ibxar u hekk. Kont rajt il-wieħed jgħidulu Herald, jiġi n-neputi ta' Falzon, illum il-ġurnata miż-żewġ in-neputija tiegħi. U tħajjart minnu, ġifieri nista' ngħid vera ma ttrenjani xhu, imma li kieku ma kienx hu jew ma bdejx jiena. Ġifieri bil-ħila tiegħu li tħajjart jiena bqajt sejjer. U bdejt minn ta' 44, bdejt niġbed il-karozzi u nafa bis-snin u nagħmel dal-affarijiet. Imma jiena kważi biċċa kbira meta nkun irrid nittrenja vera nkun irrid nibda, nittrenja tliet darbiet fil-ġimgħa. Tliet darbiet weights u tliet darbiet u darbtejn fitness. Paul, inti l-istess bħal Tony, raġel Alla jbierek b'saħħtek ħafna. Qed naraw ukoll xi ritratti ta' Paul, Mr. Cool. Inti għandek l-ewnet Paul tajjeb ngħidu li huwa mir-Rabat. Bniedem popolari fir-Rabat. U inti għandek żewġ gyms id-dar. Ejju, għandi wieħed kien hawn kamra tal-kera tisfel huwa kollu weights. U għandi fuq, għandi xi tnewwu xi magna. Hawnhekk qed naraw il-Paul pereżempju jiġbed dan trailer mhux xajta. Għanna nġbed differenti. Tony jġbed jintrabat jġbed mal-art. U jiena jew naqbdu għekku nġbed kim xidej, un kella nintrabat. Għaxbed għet nintrabat, tuża saħħa. Għax tamelik ta' saħħa. Għamil saħħa b'dark u b'dejk. Imbagħad kif jibda jimxi l-ġett, nitilquħ tal-ħabel u nkun b'nġbed b'dari. Għatkun ġiġaq lajtu ġifiri. L-ibussija tiegħu t-trakka jxini sakemm taqalaw. Eżempju biex taqalaw jifisek t-tiġbed innaf 90 kilos. Kif jibda miexi jgħalek għal 60-70. Imbagħad ma jibqax. Din anka li tiġbed pereżempju trakk bis-snienek. Bis-snienek. Kif huwa possibbli? Inkredibbli. Inkredibbli. Tiġbed it-trakk, tafa trakk bis-snieni. Jiena kont nittrejnja bis-snieni, naqbad dawn il-medikejti taw li jaqbdu tfal bis-snienhom, nqattaħhom biċċiet u kont nittrejnja daqsizzijat kuljum nomod, dejjem nomod. Allura inti mis-snienek ikunu f'saħħithom, m'għidx ikunu dajfin. Il-ħanek. Fil-fatt jiena nuża ċinga nafa ċinga u niġbed. Hemmhekk qabel meta bdejt ta' 44 kont nafa 130 kilo mill-art, mutu kont nżommu 20 seconds mal-fuq scrambler. Illum il-ġurnata tikber bejn imlejċis innaw bejnek u qed nafa 80 kilos ma nixxieqx nafiżjed, imma qed niġbed bonqi.
Għedna faħafna boni. Ekku, proset, proset tassew. La dimmana u koll The Strongman u Mr. Cool, għana raw koll xkapaċi jamlu. Għan ibdow u koll Tony, The Strongman, Tony għanna ktib tal-Yellow Pages, u sanna raw ftit xsa tamel bieħ. U xek? Għan iprova nattaw. Ok. Bil-plastik, kollox, ta? Ok. Ftit li daħ. Mux ċajta, dan ktieb tal-Yellow Pages. Żgur għandkom idea il-Yellow Pages kemm ikun ktieb oħxon. U b'saħħtu ġifieri ktieb ibes. U Tony, The Strongman, qed jirna xxejlu wkoll qatt ta' dan l-ktieb. Inkredibbli, inkredibbli, sinjuri. Inkredibbli tassew. U fil-fatt jirna xxejlu. Proset, proset, proset. Proset hemmhekk, proset tassew. Tony the Strongman li anka Tony nirna xxilek hemmhekk il-ktieb nistgħu ngħidu kif jgħidu bil-Maltin ġib kurat. Tajjeb. Mela, poġġu naqal issa kif ġewkom ta'. Issa ħandoq pipe tal-ilma. Ok. U ħandoq ambulanza, fire angel u tal-scouts. Ok. U jekk jien nexxiel li nibda biċċa żgħarja minn silenzju, ma nafx jien nexxilix. Alright. Għax naqib sadi. Forsi tħares lejn il-kamera kif joġbok hemm. Number 2. Proset, di wkoll mhix ċajt, ġifieri li qed jirna xxielu tkollok nifsa vera. Proset, proset, ħafna Mr. Cool, jemmek, proset, kwell, proset, għassew proset. Apparti s-saxħa naħseb u kwell, ija naħseb determinazzjoni. Tony, nibda bik, ġifiri. Daw u maffariet li, ovvjament, jiena narom minn barra, ġifiri, inkredibli. Pero dan titrawem bizmien, kif jirna xilek, ġifiri, għan nibda bik. Nit-trajni, ta' xota, nit-trajni, per eżempju, nawet, ħadejt, U nittrajna l-forearms, biex ikolli s-saxħa biex nagħmel affarijiet hekk. Ekku, però mhux ġim li titrenja anti ġifieri. Le, ma tantx għandi weight sitta u nittrajna bil-ġebel bħal-nannu tiegħi. Nannu kien jittrajna bil-ġebel u hekk bdejt. Imbagħad bdejt nefa' karozzi u minn kollox, imbagħad bdejt niġbed ċokkijiet. U inti għandek 27 sena u xejn għadek żgħir. Tajjeb, imbagħad għandna lil-Mr. Cool il-Pol, Pol inti għandek mhux ser żball 68 sena. Nisbaħa ta' 69. 69, tajjeb. Inti, Paul, fil-passat, anka rajt program partikolari, jen anka kont trenjax, rajt ritratt, kont mubinisa jew ġifieri. Kont trenja minn ta' 16 sena, però jiena nieħu pjaċir li ċertu nisedu li dis-saħħa minn fejn iġiba, jiena ħan nitkellem sejt. Tony huwa f'saħħtu mir-razza. Jiena f'saħħti m'għandix xi ħaġa speċjali, jiena ngħid lin-nies. Li min jittrenja, jiġi daqsi, jew daqsi jew aħjar minni, ngħidlek għala. Għax jiena r-razza tiegħi konna missier kien fir-raba', jiġifieri minn dejjem konna mbagħad u xi naqra. Konna naħdem fil-ġebel u kont nittrenja. Jiġifieri jien m'għandix hemm speċjali, jiena s-saħħa tiegħi mill-istess xogħol li nagħmel bit-training u hekk. Jiġifieri ċertu nies li għadu li minn feġġiba s-saħħa jekk kienu ma jittrenjaw u jiklu tajjeb, jien ma nagħmelx b'dieti. Jena tafx nemmen jikol. Xtijek għal inti eżempju? Jem kollox, jikol bajt, pitravi. Ma tkunx junk food nassum, jema? Ġili kien, ġemma ma nabbużax, per eżempju, kien kuħan jikol pastizzi, ma nabbużax, jikol erba, jikol tnej. Darba tifemni, jibu. U darba fillu, ovvijament. Emma knejti vet jikol nikol, ja? U bat impattiħi u bidħi, bidħammu, per eżempju, weekend break. Fil-ħodu nimxisija, flaġija naġġa nimxisija uħra. U nibqa tal-ekwali, l-għanon osoqqas nizdit.
ġifiri, id-dieta ma nemmix bija, nemmi li t-toqgħod attent u tixrob ħafna l-ilma huwa s-sigrita, talma tixrob il-maħjar, għax anke qabel li kellek tixrob ta' sajjar u tnejn, inti tikkoppa u ma tantx tiekol. Ġifieri s-sigrita huwa trid tonqos l-ilma u t-trejningu. U nien nagħmel ħafna sit-ups għax inbilli naqsam il-kantun fuq l-istanku tiegħi. Meta nit-trejna nagħmel 600 sit-ups, nagħmel 20, 20 u 20. U l-sit-ups ma nagħmelhomx bħal dar joqogħdu jitgħawġu, nagħmelhom crunching. Titfa' saqajkek u toqros żaqek mill-ewwel, ħalli darek ma jibatix. U xorta tkuqgħod bati, imma mhux ibati darek, jkuqgħod tibati l-istonku biss. Fimtek. U tkun naqa' sejf aktar biex ma twaġġax darek. Fimtek, interessanti. Tony, jien niżen rip id-design kilo. Naf li għalik forsi hija sfida x'int is-soltu tolli sa 75 jew 80 kilo. Bħala persuna jien minix irqiq daqshekk, jiġifieri taħseb li rnexxilek. Nipprovaw. Nipprovaw. Mela, nipprovaw. Għanna raw ftit. Mela. Nġib il-ċonturin. All right. Mela. Dejjem ħaj jipprovaw. Mela. All right. So ngħidlek. Imna. Imna. Għanna raw ftit jekk Tony. Għaruf bħala the strongman u x-ser nexxilu wkoll jolli bniedem ta' 90 kilo. Nifakrukom anka titlu fil-paġna tagħna tal-Facebook, Attwali, Twitter, Attwali on F Living. Issa għodek, użom nisfa għedġu tajn. Użom għu nisfa. All right. Nexxielu, prosa, nexxielu, nistgħu ngħidu nexxielu, ġifieri. Għamel sfida ġdida llum. Sfida ġdida sur strongman. L-ewwel darba. 90 kilo mhux ċajta ma ġifieri. Fuq il-dumbbell ġieli għal fajt 113 kilo. Imma dumbbell differenti għax għandek il-ba'. Ok, għanpoġġu ftit. Mela. Insellu wkoll sur Paul Galia, u kol wet mill l-impiegati għawek ġewwa f'Living li jatmana u kol, salmu lek kol. Mela, ma nafx jekk għandkom Mr. Cool, jekk għandek xi. Ġi xi affarijiet oħra. Ok. Daqqa fuq il-sonku tiegħi u naqsam kantu fuq rasi. All right. X'baqa' jekk tagħmel? Nawaġ nagħla u l-ħadina. Mela, forsi tgħinu inti hemm biex jagħmela? Din neħjelen, għax ħanibda bil-din. Nibda bil- Il-taddaqa ta' mazza. Il-ħarġa d-dina. Iva, t-bżax. Tammi ġarruċ. Ġarruċ, ta' no. Dik xie t-fajtlu fuq unti, ġifieri, jem. Inti ħad tiġi naħseb darek għal-kamera? Mela. Jew irżindu. Mela. Ek tajjeb, ek tajjeb, għandu jkun tajjeb. Ja bissaħħa, iżjed. Ok. Ok, proset. Mela, nħetu naqpostna nerġaw. Mela, emmek, għal min forsi ma fjem, xie telespettaturi, xkont u għettam l-għazat, Paul? Emmek, kif kun fuq l-sonku tijie, i fuq l-sonku, fuq s-sider għatmu għertit, xie nandi t-tifel tijie gynecologist, jifem fil-muscle suwek, jidli fuq s-sider ta' mela għat, jidli vera kun f-saxtu s-sider, meta t-trejn, jemma mill-qalb. Għalla ħas għatma ta' mirxaj, bet t-istat l-qot l-qalb. U għawek kun l-abdominal, sakkont li jina ma' minn ġerqiq, nit-trejni dawk laffit l-abdominal se kunu ġew ikolli naqa' coating tax-xaħam. Ok. L-għom għaddaqqa jina noħroġ di noħroġ daq il-barra. Għalli nistira għawek, għax xek minn istira għawek, jifqa li kustili. U dak xtefa għalek fuq inti ġifiri? Dak hemm travu minn dawn tas-soqfa u mħadida għaddaqqa. Mhux ċajt, eh? Mhux ċajt. Ħadida mħadida. Il-sew, anka provata. Tiżen xi 30 kilos. 30 kilos. Mhux ċajt. Aktar idejjaq nil-pis mill-idejjaq nil-daqqa. Għax ma daqqa, toħroġ il-mas il-barra. Għax bħala pis, ovvjament, 30 kilo, ġifieri. Ġaġaqtek il-pis, eżatt.
Nafli wkoll għandkom xi affarijiet pjanati għall-futur. Jiġifieri għandna wkoll xi posters anke forsi iktar tard grazzi reġija narawhom. X'hemm pjanat hemm? Ix-xew li miss ħalkun żabba, żabba Otter Fest. U dak fil-12 ta' għandi miktuba. Fit-12 ta' Mejju x hekk? Fit-12 ta' Mejju dak. U ħajkun hemm ħafna affarijiet, ħajkun hemm karozzi, ħajkun hemm bike ride. Modelli tal-Miss Malta u Miss World, ħalkun hemm. U dak kollu għal Putinu Cares. Putinu Cares. U jkun hemm ukoll Mr. Cool miegħek, Paul? Mela. Intom dejjem taħdmu flimkien. Tajjeb. Aħna l-ġara tajjeb u mhux biex insemmi l-ħadd u ma ngħid kontra ħadd. Qabilna kien hawn min joqgħod isfida wieħed malihom minnu l-aktar f'saħħtu. Tgħu nifsaħtu aktar minnha xilhom il-ġurnata ngħaddik xi 50 sena jiena. Kont xi rifhimni mhux biex nifa kont f'saħħti. Però llum il-ġurnata li jafa bidej ħu jiena fahom jew bistini jew bunqi. U nafara u naqal xulxi. Xorta nkunu qed nagħmel ċerta affarijiet oħra. Tajjeb. Hemm ukoll attività oħra u xek li Junior fis-seba ta' Junior. Għanna event mal-Albion, għal-ALS Malta. U ħana għamlu ġbit ta' trakkijiet, nefaw karozzi, u pasoltu. Nawet ħadejtu. Mela ħedġu kol telespettaturi ħana li jattiraw il-program biex anka jattendu għal dawn l-attivitajiet li għadna kifrajna, wahda fit 12 ta' Mejju, fħazzabbar u xek. Fħazzabbar. U l-oħra fil-7 ta' Ġunju għatna raw kol poster, grazzi għal-reġija. Li sassir l-lokalità fakkarni? L-lokalità? Dak ħażebbuġ. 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 Tajjeb. Mela għaniqfu għal ftit pariri kummerċjali u bad inkomplu nitkellmu ma' The Strongman u Mr. Cool. Oman. Muscat Hairdressing. Gianni Casual Line ta' City Gate Valletta. Bistil ta' kollezzjoni puliti, smart casual ħwejjeġ għandni sawa l-irġiel minn djar ta' moda Taljana. Issa wkoll kollezzjoni vasta ta' żraben u basktijiet moderni. Għal-lealtà lejn il-klijenti u pariri ġenwini, morru għand Gianni Casual Line ta' City Gate Valletta. Għal kull tip ta' vanity units fuq stil klassiku jew modern, żuru l-Marsi Dilija Ormi jew Clean. Vanity units kompluti bil-mirja li sepp kull-kamra tal-banju tagħkom. Ċemplu fuq n-numri li qed tidru bħalissa jew żuru l-paġna ta' Facebook Marsi D. Winzer Company Limited b'aktar minn 45 sena ta' esperjenza. Jimmanifatturaw saqijiet ta' l-ogħla kwalità, il-fuq minn 7 tipi ta' saqijiet differenti. Dawk li huma konvenzjonali, dawk magħrufa li huma tal-molol, oħrajn li l-molol ikunu magħluqa f'pocket, kif ukoll dawk hekk magħrufa mal-poplu Malti u għawġi tal-memory foam. Is-saqijiet jistgħu jsiru kull qies skont il-ħtiġijiet li għandek bżonn. Winzer jimmanifatturaw ukoll imħadet kif ukoll saħan sitra sodot illi huma ta' kull qis u ta' kull għamla. Issibu sodot illi tista' faċilment tistorja fihom bħalma huma daw. Illum il-ġurnata għaw kemm trid minn fejn tagħmel l-għażla tiegħek. Imma bejn it-tajjeb u l-perfett kull ma hemm linja waħda. Għalhekk jiena żilt Winzer Company Limited għaliex huma perfetti. Dan is-sajf għażel l-Ulanda u l-Belġju ma' Hamilton Travel. Ikunu f'Lukanda 4 Star Findhoven. Iżuru Rotterdam il-bajja ta' Scheveningen, il-Park Efteling, Antwerp, Brussels u ħafna aktar. Żewġ dati minn fejn taslu bejn Lulju u Wissu. Il-prezz għal tmintijin minn 584 euro. Hamilton Travel. We make it happen. Illum ġejt il-mosta għand Comfortech. Post fejn tista' ssib dak kull li għandek bżonn għad-dar tiegħek. Bħal fridges, freezers, washing machine, tumble dryers u white goods. Ejjew miegħi ħalli flimkien naraw xaw. Illum sejrin noħdukom sant Comfortech li jinsabu il-mosta. Post fejn tista' ssib varjetà ta' white goods kif ukoll ta' arja kondizzjonata. Ejjew naraw flimkien x'joffru Comfortech. Malli tidħol issib dawn l-arja kondizzjonata, air conditioners, tad-ditta gri,
Ditta internazjonali unfiċija ħafna mil-Maltin u l-Awċin. Air conditioner ta' ditta Gri, 9 BTUs, mi prezz ta' €559, inkluż l-installazzjoni, 4 meters copper. Sintendi għaw isimu Hobbs u Fran, kif ukoll xelta kbira ta' freestanding ovens. Il-prezzijiet huma fenomenali u hemm offerti speċjali wkoll. Għal dawk li jixtiequ jifrankaw aktar għandna il-package deals fuq l-appliances fejn tista' tagħżel washing machine, fridge freezer, forn, microwave u anki wkoll hob. Barra minn hekk tista' tagħżel ukoll id-dishwasher. Mela x'qed tistenna, għażel id-ditta u l-mudell mingħand Comfortech tal-Mosta li jagħtuk l-aqwa prezzijiet, mod partikolari prezzijiet vantaġġjużi fuq fridges, freezers ta' isin differenti kif ukoll fuq stil differenti. Saħansitra għaw fridges franċiżi tal-lewn iswed li huma kbar u verament żbieħ. Għand Comfortech issibu varjetà kbira ta' white goods bħal ktieli, toaster, sandwich toaster, ħdejjiet tal-mudija, mixers, food processors, microwaves, f'kelma waħda dak kollu li għandek bżonn għall-kċina tiegħek. Kienet wertit il-mawra tiegħi għand Comfortech li jinsabu hawnhekk ġewwa l-Mosta. Ħanħeġġek biex tiġi hawn u meta tiġi f'dan l-istabbilliment semmi l-istazzjon tagħna F-Living Channel. Wasalt biex tbiddel il-madum? Mela morru għand MRCD ħall-qormi, lija jew iklin. Bħalissa għandhom offerti ta' madum gress 120x60 polished. Ċemplu fuq in-numru li tidru bħalissa jonke la żruna showrooms li klin ormi jew lija. MRCD, l-aqwa prezzijiet, kwalità u servizz. Ravjul ġenwin u bnin ta' Salvu Marì. Mamula u mħejja b'ingredjenti naturali. L-aġina hija mamula tradizzjonalment bħalma kienu jagħmlu n-nannit tagħna u mimlija biġbejnit tan-naġġ. Biġbejnit mamulin mill-ħalib frisk tan-naġġ u mrobbija fozza kbira fir-razzetta Salvu Marì b'aktar minn 200 naġa li jipproduċu 200 litru ta' ħalib kuljum. Ir-ravjul ta' Salvu Marì jinsabu fil-ħwienet u supermarket ewlenin f'boros ta' 3 tużani. Ravjul ta' ġbejnit tan-naġġ. Mamula passjoni mir-razzett għal fuq il-mejda tad-dar tal-familji Maltin u Awċin. Nura fatwali grazzi wkoll li bqajtu magħna, nfakrukom li għandna magħna lil The Strongman Tony Farrugia wkoll Mr. Cool Paul Grima. U issa san komplu wkoll fl-aħħar ftit minuti li fadlilna b'aktar esibizzjonijiet minnaħa ta' daw żewġ persuni nista' ngħidlhom jien inkredibbli għax is-saħħa li għandhom hija tremenda. U x'taqt nibdew forsi hemm Paul? Paul, x'sa tagħmel? Nagħmel kantun fuq qasi u jaqsamu li bl-imtaqa. Okej. Mela ma tgħinu inti? Tgħinu inti. Aha. Ġib li dik il- Tonda. Tonda. Għax, tiftaħ l-għasu ktib. Ixaħ jak jaqbadek il-kanton zomu. Importanti minn qed jara l-programm ukoll daw l-affarijiet tipprovawhom waħed kom id-dar daw in-nies li qed jagħmlu dan daw l-affarijiet huma nies ovvjament esperti tal-qasam. Ejja. Iż-żumma mit-tarf inti. Okej. Taħseb iż-żumma? Aha. Ejja. Ejja. Għadaj, għadaj. Proses, proses, eh? Proses, proses tassu. Proses, Paw. Proses. Mela, issa Tony, għal Tony, għandu ħadida u sraja uġa, uġek? Għana uġa, verga, tal-ħedin. Tiċi għoman? Għandu xibaj, għanibda. Għandu bżon xiejnuna? Le, le, le. Ħadida tal-verga. Credibly, proset, proset, tassew. Proset. Proset. Affarijiet li ma jitwemnux, però, Iva, The Strongman.
Paul Tony Farrugia, Paul Mr. Cool, Paul Grima, kapaċi, jamlu daw l-affarijiet. L-affaf waħda Tony and Cool. Tony and Cool. Mela, forsi fl-ħar ftit minuti xi messaġġi konklusivi. Tony, kif għadna intom tagħmlu nistgħu ngħidu ħafna ħafna ġid mod nistgħu ngħidu volontarjat ta' volontarjat tferħu nies li ankuma meqjusin bħala nies vulnerabbli tgħinu diversi nistgħu ngħidu organizzazzjonijiet, il-hospice, dar tal-providenza, ecc. Xed pjena għal-futur forsi, apparti dawk l-attivitajiet li smajna? Issa mewt, ħan għamel tlet videos mal tedli ti għazet li biex namel tlet videos, namel wiri ta' saħħa per eżempju, uħrijat il-flus kolla għal-puttinu, għazet il-karatajjen, u għazet puttinu, uħrijat il-flus għal-puttinu. Proset. Paul, fejjetlu forsi anka l-annimali, kif tafaw diversi santwari tal-annimali? Fil-futur tikkonsidra tagħmlu anka għandhom bħala grupp? Ifhimni, aħna jiena u Tony, bekk semmin Tony and Cool, għax dan li sabna Facebook u nisqalu l-ħin m'għadniex. U ntqajna u fil-fatt kif rajtu l-ewwel darba sortu jitkellem, it-twin barrani u beda jitħaq għax il-aċċent li jitkellem bejja ta' barrani. Imma aħna nagħmlu shows. Puttinu, Communities Fund, Carl Foundation, Bion, namlu xi ħamsa, Hospice, għattifem fil-fatt il-kalli mara illa s-sillim jitet. U aħna mux ħanamlu dak li ħanamlu liħor, aħna dejjem najdu. Min irrid jorganizza xi ħaġa għax-show, alright, jiġi għajdilna jorganizza fejn ħanamlu u aħna niġu b'qalbna kollha. Ġifieri aħna mhux ħanu l-offritaw dal-affarijiet, ikun min ikun basta l-karita. Tajjeb. U kif jgħidu għaw? Jiena l-aktar li nieħu pjaċi, pereżempju jien kif inqum nagħmel naqas stretching, għax kif inqum ngħid sejt ħan itħadef, kif inqum istodda, ngħid imma jieħan imxi, jieħan qum għax qumija biss. Imma dik li naqas stretching li tmiss il-punt ta' saqajk tol li ftit saqajk iddu ftit hekk u titċaqlaq, tiġi issek naqa' waħda isek tiwurmja ruħek. Għax li taqba' toħroġ minn ġa sodda mill-ewwel, dan bħal karossak tista' tew timxi, tista' tiġġemja. Jiġifieri naqbel ma' dawk in-nies li filgħodu kif qumu jagħmlu ftit stretching. U jxolbu l-ilma, dik l-ilma. L-ilma għanti taraħ, importanti għafna. Tajjeb. Wasanna wkoll fil-konklużjoni tal-programm, l-għonet jina ningrazzja l-ilkom tal-spettaturi li kontu maħna wkoll matul dawn is-sija u nofs bħal kull ġimgħa. Grazzi wkoll kbira l-Kemm il-Sentru Ketkut li kien magħna fil-bidu kif ukoll l-Tony and Cool, l-Tony Farrugia, kif ukoll l-Paul Grima. Li kienu magħna u auguri ħafna wkoll għall-futur u prost wkoll tal-kontribuzzjoni tagħkom li tagħtu lis-soċjetà. M'għandix iktar x'ngħidlhom tlif ċaw ċaw tislijiet u happy weekend. Il-programm Attwali ġie mwassal lilkom grazzi għal Pixel Art.